Illum nagħmlu t-tifkir ta' Santa Hildegard ta' Bingen. Soru, artista, awtura, kompożitura, spiżjara, poeta, predikatura, teologa. Kienu kollha ir-ruoli ta' Hildegard. Imwielda f'familja nobbli, hija kienet inkarigata għal 10 snin minn qaddisa Beata Ġutta. Meta Hildegard kellha 18-il sena, ilaħqet soru Benedittina fil-monasteru ta' San Disbondenbrag. Hija ġiet ordnata mill-konfessur tagħha biex tikteb il-viżjonijiet li kienet tirċievi minn meta kellha 3 snin. Il-viżjonijiet ta' Hildegard ikkawża biex tara l-bnedmin bħala xrar ħajjin tal-imħabba ta' Alla, li ġejjin minn Alla bħalma d-dawl jiġi mix-xemx. Id-dnub eret l-armonija oriġinali tal-ħolqien. Kristu feda l-mewt u l-qawmien u fetaħ possibiltajiet ġodda. Hildegard kienet ukoll tiġi kritikata minn ħafna nies, saħansitra minn qand sħaba il-patrijiet. Bejn l-1152 u l-1162, Hildegard spiss kienet tippriedika f'Rhineland. Hildegard ipprotestat ħafna meta l-isqof lokali żamm iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija fil-Monasteru Bingen. Fl-2012, Hildegard ġiet ikkanonizzata u msemmija Dottura tal-Knisja mill-Papa Benedittu XVI.